Il-Parlament Malti nieda l-inizjattiva msejħa AI for Parliamentarians biex ir-rappreżentanti tal-poplu anke ħaddiema f'din l-istituzzjoni f'pajjiżna jiġu mħarġin bl-aqwa mod fl-użu tal-intelligenza artifiċjali. Din kienet l-ewwel proposta li tresqet fl-ewwel laqgħa tal-Kumitat Parlamentari ġdid tal-Intelligenza Artifiċjali u l-Affarijiet Diġitali li qed jitmexxa mid-deputat Laburista Reja Bela. L-inizjattiva li qed issir b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta tfasslet biex issaħħaħ il-kapaċità diġitali tal-membri parlamentari u l-ħaddiema waqt li se tipprepara l-istituzzjoni għal era diġitali fejn l-AI qed tibda tintuża bħala għodda fundamentali għal governanza u d-deċiżjonijiet pubbliċi. L-inizjattiva AI for Parliamentarians pass ieħor fil-viżjoni usa tal-Gvern fejn it-teknoloġija tkun għas-servizz taċ-ċittadini u tissaħħaħ l-innovazzjoni f'kull settur u ġenerazzjoni kif anke tħabbar fil-baġit tas-sena d-dieħla. Dan il-pass b'kollaborazzjoni mal-Fakultà tal-ICT u d-Dipartiment tal-AI fl-Università ikompli jikkonferma l-ambizzjoni ta' Malta li timxi l-qudiem b'ekonomija diġitali b'saħħitha, kompetittiva u miftuħa għal futur kif spjega l-istess Reja Bela f'kummenti lil One News. Din hija inizjattiva ta' taħriġ u informazzjoni workshop illi ħanamlu b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta fejn lettura ħajġu l-Parlament u jkunu jistgħu jagħtu taħriġ immirat għal parlamentari kif ukoll għal ħaddiema fil-Parlament biex ikunu aktar effiċjenti u koerenti ma' din id-dinja diġitali u din id-dinja teknoloġika u tal-AI. L-Speaker tal-Kamra Dr. Anġlu Farrugia wkoll tal-apport sħiħ tiegħu lill-inizjattiva u faħħar liċ-chairperson ta' dan il-Kumitat Parlamentari ġdid biex il-Kamra tad-Deputati tkun fost l-ewwel istituzzjonijiet pubbliċi li jintroduċu programm strutturat ta' edukazzjoni fl-AI b'sinjal ċar li tkun istituzzjoni moderna, informata u teknoloġikament relevanti.